Il-mibki Filippu Grek, ftit wara li bena l-gazin, bena wkoll post tan-nar. F'dan il-post tan-nar tal-gazin tagħna jinġabru bosta dilettanti li setgħu jaħdmu n-nar għal-festa il-bot mill-bosta diffikultajiet, dikjerazzjonijiet, riżoluzzjonijiet u ċitazzjonijiet li sabu ma' wiċċhom fil-gazin li kienu membri fih qabel. F'dan il-post bdew jaħdmu kemm jifilħu u joffru spettakli ta' nar mill-aqwa f'ambjent seren bħall-aħwa. Mill-ewwel, il-gazin 12th May kien responsabbli minn ħruq ta' nar tal-ajru li akkumpanja l-festa kollha, kif ukoll ħruq ta' nar tal-art lejlet il-festa. Minn barra in-nar tal-art lejlet il-festa, fl-1967 il-gazin 12th May beda jaħraq ukoll in-nar tal-art il-ġimgħa l-aħħar tridu tal-festa. Il-post tan-nar l-antik tal-festa ta' San Filip kien tal-Knisja, immexxi mill-Kumitat tal-Festa taħt il-kappa tal-Arċipriet. Dan juri biċ-ċar li l-gazin 12th May kien l-ewwel gazin li kellu fidejh ir-responsabilità tal-armar u tan-nar tal-festa ta' San Filip, li sa dak iż-żmien kienu fir-responsabilità tal-Knisja u l-ebda gazin ma kien wera l-interess li jidħol għalihom. Kważi 20 sena wara li nbena l-post tan-nar tal-gazin 12th May, propju fil-bidu ta' snin 80, il-bini beda jersaq lejn dan il-post u naturalment il-permess ġie miżmum. Din is-sitwazzjoni offrit sfida kbira għal kumitat ta' snin 80 li rid jibni fabbrika tan-nar ġdida. Il-gazin 12th May għeleb ukoll din l-isfida u nexxielu jiġbor il-flus u l-ħaddiema sabiex bena fabbrika tan-nar li hija waħda mill-kbar u l-ewwel waħda f'Malta li bniet fuq regoli moderni. Naturalment, f'dil fabbrika il-ġdida, id-dilettanti tan-nar bdew jaħdmu n-nar f'aktar kumdità u f'inqas periklu. Bħalma kien isir fil-post tan-nar l-antik li kien inbena mal-ftuħ tal-gazin 12th May, hekk ukoll fil-post tan-nar il-ġdid, id-dilettanti tan-nar tagħna kellhom piż kbir fuq spallejhom, speċjalment f'dawk l-20 ta' snin fejn irid ikun il-gazin 12th May li akkumpanja b'ħarqiet kbar ta' nar il-festa ta' San Filip, għajr ftit nar ieħor li kien jinħaraq mill-gazin ieħor. Matul is-snin, id-dilettanti tan-nar tagħna dejjem għamlu ħilithom kollha sabiex il-festa ta' San Filip ma jkun jonqosha xejn.